Ġurnata sabiħa ħarġet illum. Iva, wara dik ix-xita bir-rat tal-bieraħ. Jien niddejjaq meta tagħmel ix-xita u jkollna neqpaw ġewwa. Jien ma niddejjaqx inċafla ġol-ilma. Ħalli għalik. Ħaj tfal kif intom? Ġejtu mixja fil-kampanja? Iva, ġejna nimxu f'dan il-wiet mal-ġenituri. Kemm hawn sabiħ, isu dik ix-xita tagħtu ħajja ġdida lil dal-wiet. U hekk hu fil-fatt. Ix-xita u l-ilma li jgelgel matul il-wiet huma nifs ta' ħajja l-pjanti u l-ħlejjaq kollha li jgħixu fil-widien tagħna. X'jiġifieri? Fis-sajf, meta x-xemx tkun taħraq ħafna u l-ilma jixxotta, ħafna mill-pjanti u annimali li jgħixu fil-wiet u l-kampanja jorqdu. Iżda mal-ewwel ħalwa xita jerġgħu jieħdu l-ħajja. Ħudu din il-pjanta taw, jisimha ħannewija u pjanta indiġena. Fis-sajf meta l-art tinxef, din il-pjanta tinxef ukoll u fil-fatt taħsibha li qisha mietet. Iżda hekk kif l-ewwel xita tal-ħarifa xarrab l-art, il-ħannewija terġa' tieħu l-ħajja, il-weraq jisbieħu u t-tella fjuri twalu sbieħ, bojot, violaċar jew roża. Xi tfisser il-kelma indiġena? Meta nirreferu għal pjanti jew annimali indiġeni, nirreferu għal dawk l-ħlejja li b'mod naturali insibhom f'reġjun. F'dan il-każ, ir-reġjun tal-Mediterran. F'dan il-wiet insibu diversi siġar indiġeni, bħal ngħidu aħna s-siġar taż-żebbuċ, tal-luq, is-siġar tal-lewż u ż-żafżafa l-kbira. Xi annimali indiġeni li wkoll jgħixu fil-widien u jiddependu ħafna fuq l-ilma naturali li jkun fil-wiet huma iż-żrinġ, iċ-ċikku żwiebi jew kif forsi tafu aktar il-helikopter u anke s-serp l-iswed. Ma jien nibża misrieb. Is-serp l-iswed li nsibu Malta mhux perikoluż għal bniedem, m'għandux velenu u jikol biss insetti u annimali żgħar. Jekk taraw xi wieħed ħalluh bi kwietu u mhux l-serp biss, iżda l-annimali kollha. Qatt m'għandkom taqbdu l-imriżeb ta' żrinġ jew xi nanna kola. Ħudulhom ritratt, iżda taqbduhomx. F'wiet bħal dan insibu wkoll diversi ħlejja endemiċi. Bil-kelma endemiċi nirreferu għal dawk il-pjanti u l-annimali li nsibuhom fl-ambjent Malti biss u lanqas pajjiżi ġirien tagħna li għandhom klima bħal tagħna. L-iskola l-għallima kelmet matura l-qabru. Il-qabru fil-fatt l-uniku granġ tal-ilma ħellu li nsibu Malta. Dan il-granġ għandu bżonn l-ilma li nsibu fil-widien tagħna dej mod naturali sabiex jgħix. Fix-xhur tas-sajf iħaffer toqob taħt wiċċ l-art fejn l-ilma jkun jista' jinġabar u ma jinxifx. Kemm hu intelligenti? Sfortunatament ma fadalx ħafna u rridu nieħdu ħsieb l-ambjent tal-widien u l-ilma li nsibu fihom fejn jgħix għaliex hekk neqirdulu dan l-ambjent il-qabru jmut u jispiċċa darba għal dejjem għax kif ittilkom jgħix biss hawnhekk. Pjanta endemika hi l-widnet il-baħar. Din il-pjanta hi rari ħafna llum u nistgħu biss insibuha mal-ġenb ta' xi wiet qrib il-baħar jew fuq xi irdum. Il-widnet il-baħar, il-pjanta nazzjonali Maltija. F'wiet bħal dan insibu wkoll numru ta' pjanti u anke annimali li huma invażivi. X'jiġifieri invażivi? Diġà semmejna l-pjanti u l-annimali li jinsabu fil-klima mediterranja jew f'Malta biss. Iżda madwarna naraw ukoll diversi pjanti u annimali li qatt ma setgħu ġew b'mod naturali f'Malta u għalhekk insejħulhom invażivi. Minix nifhemta? Ejja nieħdu eżempju fejn insifirt f'xi pajjiż ieħor u miegħek ġib pjanta li ma tinstabx Malta. Imbagħad meta ħawilta fil-ġdien, iż-żerriegħa tagħha nfirxu bir-riħ ma' kullimkien u bdiet tikber fis-salvaġġ. Imma x'hemm ħażin? Biex pjanta jew annimal jidħol fl-ekosistema lokali b'mod naturali, iridu jgħaddu numru ta' snin u għalhekk l-ekosistema tadatta. Annimali u pjanti oħra ikollhom ċans biex jaddattaw għal xulxin. Iżda meta annimali u pjanta tiddaħħal f'ekosistema eżistenzi, din ma jkollix kompetizzjoni naturali u għalhekk tibda tieħu post u anke teqred dawk il-ħlejja li jkunu hemm qabilha. X'hawn f'dan il-wiet li hu invażiv? Ħarsu madwarkom, dak il-qasab hu speċi invażiva. Bħalma huma dawk is-siġar tal-akaċja, dawk tar-riġnu jew dik is-siġra msejħa fih ir-riħ. U annimali? Fis-snin li għaddew, ġiet introdotta iċ-xkala ħamra tal-ilma ħelu, bl-Ingliż Red Swamp Crayfish. Din sabet ambjent tajjeb għaliha u kibret u tkatret u din trid tiekol u għalhekk tiekol l-imrieżeb, il-bajt tal-ħanfus u l-larva taċ-ċikku żwiebi. B'hekk qed tikkawża ħafna ħsara l-ambjent naturali tagħna billi teqret l-annimali li huma indiġeni jew endemiċi. Kemm hawn x'titgħallem dwar l-ambjent Malti? U jien kont naħseb li għax m'għandniex annimali kbar, l-ambjent tagħna mhux interessanti. Fejn qatt taħseb kemm hu importanti l-ilma naturali li nsibu għaddej fil-widien tagħna? Ejja nkomplu nimxu u naraw x'insibu matul il-wieq. Ħudu gost tfal u ftakru, ħudu pjaċir b'dak li taraw, iżda tagħmlu ħsara qatt.
Dan il-proġett u parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.